Is-27 ta' frar, data li l-ġenituri ta' tarbija li mietet sentejn ilu fl-isptar Mater Dei se jibqgħu jiftakru. Fis-27 ta' frar li ġej kieku din it-tarbija kienet tala 4 snin. Iżdissa, fis-27 ta' frar li ġej, se titkompla l-kawża kontra 7 tobba, 5 minnhom nisa, li allegatament setgħu b'xi mod kellhom x'jaqsmu mal-mewt tat-tarbija minħabba negliġenza. Jumejn qabel il-mewt tat-tarbija ta' 26 xahar, One News huwa infurmat li l-istess familja kellha tarbija oħra. Iżda f'nofs ta' lejl l-ewwel wild tagħhom tellat l-ikel u baqgħet sejra l-lar. Jirriżulta li t-tobba konkludew li t-tarbija ma kellha xejn, iżda spiċċat mietet. Il-każ fil-qorti huwa differita s-27 ta' frar wara li tabib wieħed mis-7 li huma akkużati ma derx quddiem il-qorti għax jinsab imsiefer. Bil-Maġistrat Antonio Mikallef Trigona jgħid li jekk darb'oħra it-tabib jerġa' ma jidirx fl-awla tal-qorti se joħroġ mandat ta' arrest. Preżenti fl-awla kien hemm ukoll il-ġenituri tat-tarbija.